Twaqqaf il-Valletta Higher Education Institute, istituzzjoni bbażata fl-Imsida, kreditata mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla li se tibda toffri żewġ korsijiet f'livell ta' baċellerat, korsijiet bi speċjalizzazzjoni fl-arti diġitali, speċifikament fl-animazzjoni u fil-video games. Istituzzjoni bl-istess san diġà teżisti fl-Italja u rappreżentanti tagħha ġew f'pajjiżna u ltaqgħu mal-Ministru tal-Edukazzjoni. Spjegaw li fl-Italja hemm 80 student isegwu dawn il-korsijiet u l-għanu li b'ħidma u sinerġija mal-istituzzjoni l-ġdida fl-Imsida dan in-numru jiżdied fl-istess waqt li studenti Maltin u Taljani jimirħu iżjed fil-pajjiżi rispettivi. Kien spjegat li dawn l-istudenti diġà għamlu 20 ta' cartoons li jsegwuhom eluf ta' tfal fuq YouTube u żewġ logħbiet li jistgħu jinxtraw minn fuq Google Play u Web Store. Jasmine Xwiereb, koordinatur tal-Valletta Higher Education Institute, spjega kif dan kollu qed isir fi sfond ta' bżonn ta' iżjed nies imħarġa u iżjed korsijiet edukattivi f'dan is-settur. Qal ukoll li mal-40 student Malti diġà urew interess, flimkien moħrajn li diġà jaħdmu fis-settur u li iżda jixtiequ l-appoġġ akademiku. Il-kors li se jkollu differenti li ħajkun ħafna hands-on u ħajati każ tal-esperjenza li diġà għandhom l-istudenti, ġifieri mhux ħajkun biss ma jistax jidħol għalih biss min għandu kwalifiċi formali, imma anki min għandu l-esperjenza jista' jidħol għalih u għalhekk hemm ħafna hemm diġà mis-settur li qed jaħdmu fl-industrija li huma interessati li jibdew. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ħeġġeġ studenti Maltin biex jinteressaw iżjed ruħhom f'settur li ddeskrivih bħala wieħed ekonomiku ġdid u potenzjal enormi li qed ikun ikkumplementat b'numru ta' skemi ta' appoġġ finanzjarju. Intant l-istituzzjoni se tilqa' l-ewwel studenti mis-sena skolastika li jmiss.